Il-Kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech sejjaħ l-emendi biex tiqsar it-triq għall-kisba tad-divorzju bħala gimmick f'kummenti li għamel fl-Università ta' Malta għal il-proposta tal-Gvern dwar il-familji kollhom stabilta u biex jieħdu d-divorzju ma jibqgħux jistennew għal 4 snin hija gimmick. Għax tal-4 snin hija biss gimmick. Dan id-diskors il-Kap tal-Oppożizzjoni qalu ftit jiem biss wara li d-Deputat Nazzjonalista Edwin Vassallo sejjaħ il-liġi tad-divorzju bħala diżumana. Ejjen naħseb teġavvu tajt darbtejn. Fuq liġijiet li jiena deru li huma mhux fil-fidi tiegħi li huma diżumani li ħajamlu ħsara lil ġid komuni. Issa skont jiex. Kienu ta' tfal. Mela kienu waħda tad-divorzju u l-oħra taż-żwieġ għal fost għax kienet liġi b'ħafna affarijiet u kien hemm fosthom tal-LGBTIQ. Fl-Università l-Kap tal-Oppożizzjoni ddefenda d-dikjarazzjoni li għamel id-Deputat Nazzjonalista Edwin Vassallo. Jiena nifhem illi hawn persuni illi kollhom ċertu fehmiet bħal ta' Edwin. Edwin huwa persuna illi għandu għal qalbu ħafna ċertu valur.